li għamiltu daqsxejn ta' warm-up, fl-iskul ilma preparat daqsxejn ta' xugaman għall-araq mhux hekk. Mela ħanibdew billi sempliċiment ħanitilgħu l-ewwel nittaraġġ u ninżlu. As simple as that. Tlaqna. Kompli. Olele, alright, fidejk. Prosit. Għajjeb tassew. Issa ħankun għadin nibdlu, mela li ħanamlu mel. ħanamlu daqqa siq fuq tarġa u daqqa siq oħra u ħanpartu kull darba. And you're ready. Min ħoss xinġeriż jew ġieħ naturalment jieqaf. Tajjeb. Kemm ħarġu aggressivi llum il-preżentaturi Maltin tagħna, Prosit. Ħanużaw idejna kif qed naraw. Proset tassew. Issa ħanqodu daqsxejn la ġemba. ħanamlu l-istess ħaġa nkun qed impartu s-siq però fuq la ġemba. Mela jiena tellajt siq fuq tarġa u partat. Min jista' ħajħaffef mill-le għal-bidu ħanamlu pass wara pass tinkwitaw xejn. When you're ready, ravi. X'int tkunu komdi wkoll li ħanamlu ħankabruh il-pass. Mela aktar ma jiena niġġenneb, proset. That's it. Xej side step. Very good. Alright, ħanibqgħu daqsxejn jogging on the spot, ħanurikom daqsxejn li jmiss. Siq minnhom fuq it-tarġa, daqqa tal-koppa l fuq u nibda nissiq kull darba. Change leg each time, proset. 1, 2, 3, 4. Very good. All the way up, iktar man tellaw is-siq il fuq aħjar. Proset. Okay. Set. Alright, mela għal min jista' jieħu anke qabża żgħira, ħanibqgħu daqsxejn jogging on the spot, nixtieqkom ninżlu ftit ta' squat, nitilgħu fuq it-tarġa, nisquattjaw, nerġgħu ninżlu u dejjem qegħdin nagħmlu squat wara squat. Tajjeb, l-importanti mhux kemm naġlu, l-importanti li nagħmluhom sew. Mela dejjem studina l-barra, żaqna l-ġewwa, ħaninżlu bil-mod, tajjeb fuq it-tarġa u nerġgħu naqbżu lura. Alright. Proset tassew, soft landing dejjem. Inqas ma nsabtu mal-art u inqas ma nsabtu fuq it-tarġa aħjar. Very good. U kif qed juruna tajjeb. Importanti li saqajna ma jkunux dritti. Tajjeb. Ikunu daqsxejn bend at the knees. Eccezzjonales. Mela, ħandoħ daqsxejn dawk li jgħidulhom il-lunges, ir-reverenzi mel. Ħanagħmel sieq fuq it-tarġa, bl-oħra ħaninżel, u mbagħad ħanibdel. Min huwa avventurus, avoli daqsxejn iktar perikolus, jista' anke jagħmel qabża minn waħda l-oħra. Jiena tajt il-parir ta' x'jista' jsir. Prosit. Better luck next time, qaluli. Thank you, taqs li kieku. Alright, prosit, keep it up. Mela li qed jagħmlu tajjeb ħafna Andreana u Melanie huwa li s-siq ta' wara li rkoppa kważi trid tmiss mal-art. Waqt li s-siq ta' quddiem qegħdin noħduha il-barra qed nagħmlu pasta ġgant il fuq. Fl-istess ħin inżommu sidirna l-barra u żaqna soda dejjem. Tajjeb ħafna, ħammexxilkom daqsxejn l-isteps lura ħabba tal-kamera għax joqgħod jgħid bina x'taħsbu. Għax di darba li ħanamlu jekk joġobkom is-siq ta' wara ħad tkun qiegħda fuq it-tarġa, is-siq ta' quddiem illi ħanieħdu pasta ġgant il-quddiem. Prosit, għall-aħħar minuta jekk joġobkom u mpartu s-siq kull darba. Jew inkella qabdu siq għamlu 10 u nagħmlu 10 naħa l-oħra. Mela l-ewwel ħanpoġġi s-siq ta' wara, that's it. Nerġa' nġib is-siq wara, l-oħra, that's it, madam. Għandna flimkien naqrin inqas minn minuta l-aħwa issa nipprattikaw. Bravi, dan huma eżerċizzji effettivi ħafna mill-patata l-isfel, Proset. 30 sekonda kollox. Ma qed jieħu gost jagħmilhom id-dar jista' jibqa' jarahom, jista' jarahom on demand. Fakarna il-link jekk jogħġbok Andreana. tvmi.mt. tvmi.mt. U waqt li tal-kamera qed ixejjer jridu jiena ħanxejrilkom ukoll u ngħidilkom grazzi li kontu magħna. Nintaqgħu.